Is-27 ta' filgħodu tal-21 ta' Marzu 2016, il-ħin u l-jum li fih ħala din id-dinja l-Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċieqa. Il-ħadd filgħaxija l-Arċisqof Charles Scicluna ħeġġeġ lin-nies biex jitolbu għalih, kif fuq Twitter ħabbar li Merċieqa qed iħejji ruħu għal vjaġġ qaddis lejn id-dar tal-missier. Ftit ta' sigħat wara l-Arċisqof Scicluna ħabbar li fl-età ta' 87 sena Monsinjur Merċieqa mar jiltaqa' mal-Mulej. Giuseppe Merċieqa twilet ir-4 ta' Għawdex nhar il-11 ta' Novembru tal-1928 u ġie ordnat saċerdot f'Marzu tal-1952 u konsagrat Arċisqof ta' Malta f'Diċembru tal-1976 wara r-riżenja ta' Michel Gonzi. Monsinjur Giuseppe Merċieqa mexxa l-Arċidjoċesi ta' Malta għal 30 sena u sa mill-bidu nett ta' ħidmietu spikat l-umiltà fil-karattru tiegħu. Jibqa' mfakkar għal diversi affarijiet, fosthom ir-riforma fl-amministrazzjoni tal-Kurja fis-snin 70, l-introduzzjoni ta' metodu ġdid ta' kif jitħallsu l-qassisin u għatlaqih tas-Sinodu Djoċesjan, l-ewwel wieħed fid-Djoċesi Maltija fi 300 sena. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż urew id-dieqa tagħhom lejn din it-telfa għal pajjiżna. Qiegħda dmiru mhux biss bħala kap tas-smieq tal-Knisja, imma wkoll bħala ċittadin. ċittadin li rid laqda, rid li f'pajjiżna tirrenja l-paċi bejn il-Knisja u l-Istat. U bla dubju ta' xejn f'mumenti fejn pajjiżna kellu bżonn il xi ħadd li jimmedja bl-aktar mod qawwi u seren, l-Arċisqof Merċieqa kien propju din il-persuna li offrit dan is-servizz b'mod tantabbli u b'mod mill-iktar denju. L-istess ħsieb esprimieh ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat li permezz ta' tweet wera n-niket tiegħu u deskriva lil Merċieqa bħala il-bennej ta' pont li jgħaqad is-soċjetà. It-timbru li ħalla Merċieqa fuq is-soċjetà Maltija huwa evidenti kif ma tħabbira ta' mewtu kienu bosta dawk li fuq Facebook esprimew id-dieqa tagħhom għal din l-aħbar. Uħud qasmu wkoll l-esperjenzi personali li kellhom ma' Monsinjur Giuseppe Merċieqa. Matul il-jum ta' tlieta bejn id-9 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija, Monsinjur Merċieqa se jkun espost tal-qima tal-pubbliku fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Fl-istess post, l-4 filgħodu, tingħata l-aħħar tislima lil Merċieqa b'qudies li tibda fl-4 ta' wara nofsinhar u wara id-difna ssir fil-Katedral tal-Imdina.